Il-professur tal-endokrinoloġija fi Franza Philip Bouchard irrimarka kif il-Morning After Pill tista' tinxtara mingħajr riċetta tat-tabib minn 76 pajjiż, b'Malta jkun l-iktar riċenti li ngħaqad magħhom. Il-professur qal li anke jekk il-pillola kontraċettiva hija aċċessibbli dejjem hemm ħtieġa ta' iktar tarif huwa hawn li jidħol l-irwol tal-ispiżjar li jagħti gwida ċara lill-pazjent. Pajjiżna mhux eċċezzjoni u jew wkoll realtà li l-ispiżjar kellu jadatta għal realtà ġdida tal-Morning After Pill. Il-President tal-Assoċjazzjoni Ewropea għal Fakultajiet tal-Farmaceutika Lillian Azzoppardi stqarret li anke l-ispiżjara futura qed ikunu mħarġa kif ikollhom relazzjoni eqreb tal-pazjent, fattur li wassal biex il-kors tal-farmaceutika offrut f'pajjiżna ġie fuq quddiem nett minn studju li sar fuq livell globali. Id-Dipartiment dejjem jaħdem f'kollaborazzjoni ma' stakeholders oħra bħal Medicines Authority jew il-kollegi fil-professjoni u fl-industrija u jkun qed jara dawn l-iżviluppi li jkunu qed isiru. U allura bekk wieħed jista' jipprepara minn qabel lill-istudenti u li billi jsir xi tibdil fil-kors u allura dawn jiġu trejnjati u preparati bil-lest għal mediċini ġodda ħanajdu hekk. Bekk timbena il-fiduċja bejn il-pazjent u l-ispiżjara. Li aħna naraw dawn l-iżviluppi kemm jista' jkun ninkorporaw dawn l-skills minn qabel u anka permezz li l-istudenti tagħna jipprattikaw fil-lokalitajiet, ġifieri jmorru għall-esperjenzi fl-industrija, jmorru għall-esperjenzi fl-ispiżeriji, u allura jkunu qegħdin jaraw ukoll daw ir-request li qed jiġu mill-pazjenti fil-prattika. Il-Ministru Helena Dalli stqarret li hemm bżonn ta' tisħiħ fil-kultura ta' kif wieħed jieħu ħsieb tiegħu innifsu. Irid jinbidel il-mod ta' kif inħarsu lejn il-mediċina. Stqarret Dalli filwaqt li saħqet fuq l-importanza tad-dialogu bejn l-ispiżjar u l-pazjent, xi ħaġa li komplew jiddiskutu l-esperti.